Jiena s-sena tijaj mekanik u l-karozzi. U nħobb il-karozzi antiki, moderni ma tantx inħobbhom. U dan l-aħħar kont ġejt ospiċjat minn fuq ix-xogħol u għad ħassak biex nagħmel naqra l-vojt. Għad nibda nagħmel xi mudell. U dejjem rrid nagħmel mudell tan-nannu kellu Bedford tal-petrolju dejjem niġri miegħu jien u xtaqt nagħmlu. L-ewwel darba għamiltu, l-ewwel darba dejjem l-ewwel darba. Ma ġinix tajjeb kif irrid. Imbagħad kelli ħabib tiegħi Ivo. U kont ċempirt l-Atlus, ma jibbat l-u nishtiq namer tali Bedford imsum, u għalli mela li. U pinġi u li għax fil pinġija tajjeb, u ġabu li ta' istar roti, u dak minn roti t-tibda l-u. U minn imbdejna, u nħarġ li sabiħ kif rittu jena. Sa' dat tant, sa' kem l-estajtu, papak kien ġab kalendarju ta' bank lokali jew Malta. U kellu ħafna stampi sbieħ antiki, bika vetturi antiki. U ġitni għadija, t-na lissa kull stampa li nara. Taħna naħdem kultura Maltija. U niprofa nuħroċ, f'kull stampa nuħroċ il-vanna lija, jew trak xikun, jew karozza. U n-nexxi li namele. Dak niftaħ kontat niżajr. U konna s-saf kien iġi għet iġi bieħ il-ħaxix, ċertu għet Paolo l-gżira. U nħobbom dal-vannijiet jiena, t-tessa dan għamlu. U għamiltu, għamiltu għazetti bħalu. U tant ħaltlu fil-dettalji, każu hemm numru tew li għed mill-qrendi li għaddu xi erba' minnhom tal-numru tiegħu l-kuluri tiegħu x'fihom ma fih x'in-numru taż-żeba tal-kuluri tiegħu għamiltu ħareġ li tajjeb ukoll. U mbagħad rrid nagħmel id-doġġ għax id-doġġ huwa trakk joġobni ħafna. U l-ewwel kont ħdimtu għamiltu jiġbed il-karozzi. U mbagħad batan joġobni u għamiltu rumu jiġbgħu ġor l-amara. Bekkażu bħal dak niftakru għax papa kien jużah bħala krejn. Fim tara tħol dik in-nostalġija ġib tkun trid ta' tagħmilhom. Ta' utility wkoll. Tan-nannu dejjem niġri bit-trak miegħu tilgħu niżli mburzi abbu xi ngħaddu nbijaw il-petrolju baqa' ġo fija. L-antik inħobbu jiena, issa qed nipprova li qed jispiċċa minn hawn Malta, ħanamlu nipprova nagħmlu jiena. Dejjem jekk jien nexxi li dejjem ma dan tipprova l-ewwel. Sessa di għamil nesċiri. N-nannu tijaj, l-għu ma bedda kien jahdem ma kazan u kien jgħamil xara banks. Jessa sabati tfal, zar. U għadu għanna sallum il-ġurnata, bqajna nżommuħ, u minn jgħamba, u bad bedda tiju, jgħamil il-modelli, jgħal-luzzijiet, u bad kien jgħamil papa tijaj, jgħamil il-gallarijiet, u bad li fuq il-karozzi jgħina jgħina nħobb il-vetturi, u nħobb namil il-vetturi, tal-ka stadix biex namil fregatina jgħin. Sabiħa, ma iktar fuq vetturi, speċjalment antiki. Każu għandi l-Cortina, Lotus. Għandi għaddi kien speċjajt 1360, il-Triumph, dak l-aħħar wieħed li għamilt. Issa qed impinġi l-Escort Mark II. Kien hemm l-Escort kwaħed isaqsini għamel l-Escort, għamel l-Escort, għamel l-Escort, nipprova, nipprova dejjem nagħmlu. Jiena dejjem ngħid, nipprova. Rigward il-Cortina u Heralds u hekk dak kont naħdem fuqhom jiena. Niftakarhom sew kont naħdem garax hawn Malta tal-Kieri kellu ħafna tal-Kieri jirħin kollu fihom każu Triumph, Death Triumph, Cortina, Escorts, dak nafhom bl-ament jiena kollha kemm huma. Però każu bħal utility dak ma niftakarhomx. Allura għandi ħbib tiegħi xjuħ inkun qiegħed magħhom u jibda jgħidu l-isma dak għamillu hekk, għamillu hekk u nisma' minnhom jiena nħobb nisma' minn xjuħ. U jiġuni tajbin. Importanti ħafna li tagħmlu dak id-detta, li titħollu kemm jista' jkun speċjalment tagħmel magna, pinġi l-magna jiena jista' jkun nagħmel eżatti mhix il-bambin aħna ġieli eżatti, ma nagħmel 90%. Għax persi mekkanik ikun naf jiġri kif nagħmel distributer, firing order ta' magna, kif fejn tiħel magna, mawting sa' magna. Dak nafhom jiena, nagħmelhom impinġihom u nagħmelhom, nippa nagħmelhom. Parts ma sibtix tri xej. Dak ti tissib inti, tkun għaddej fi tri, issa taf kif sirt nistem inni nifsi. Għak jenna raskiet per kazu, nara xaħġa tal-ħadit liq. Il-Cortina għal-bumper s-saxħa, minn sit ta' qudim il-kompjuter, għaw sit. Tajtu għamiltu l-ġnubijiet, tanni, kħu ħarġu li jazatti. Affarijietek, u kazu fanali tal-komar tal-banju li jużaw fil-medicine chest. Kollox immaġinazzjoni sħiħa. Każu xbiki ta' xibka ta' qoddim minn heater ġiex tal-karozzi veru, nkissru u nagħmelhom fanali, tivvintak, ma tivvintax mhux qed tagħmelhom dal-affarijiet għax inti meħassib xejn dawn għalihom. Inti trid tifforma, inti tkun ma tkun huma tal-injam
mamulin minn samba wood, għax il-samba wood tinħadem, inti meta taqdu trakkaxxa kwadra jkun, u bat inti bil-raspa, il-ħila tijak biex toħroġ l-forma tijaw. Issa kħed tamel l-libsa. Issa propja tfassa l-libsa kif tħed l-libsa tamel l-ilom. Bicċit bicċit, tamel biba tifforma, u bat tifaxa fuq il-mosa, toħroġila l-forma taħħa, tifetja l-ċappetti, pummi, ħġieċ, ma jisa kħed taħdem għadda ta' veru. Jina l-ħosni jek namel għadda ta' veru ma' zaħira, fit-ċokolata.